Fit-tielet jum tal-Konferenza Ġenerali tal-Partit Laburista bit-tema Insaħħu Malta Tagħna, membri mill-amministrazzjoni u l-grupp parlamentari tal-Partit Laburista żaru lukanda rinomata f'pajjiżna bl-isem ta' Holm Boutique Hotel fejn iltaqgħu u tkellmu direttament mal-ħaddiema. Fil-waqt li semmew il-ħafna investimenti li saru sal-lum fil-qasam ta' turiżmu u l-ekonomija, ir-rappreżentanti tal-Partit Laburista kellhom iċ-ċans iduru mal-lukanda li fiha diversi stili partikolari. Waqt iż-żjara intqal kif il-lukanda nfetħet propju fil-bidu tal-pandemija tal-COVID-19, però tmexxija tagħha irnexxielha żżomm il-ħaddiema kollha bis-saħħa ta' sussidji u riformi li l-gvern ta' u għadu jagħti lin-negozji fi żmien ta' sfidi mingħajr preċedent. Wara din iż-żjara l-President tal-Partit Laburista Ramona Attard tagħti reazzjoni tagħha ma' One News u semmiet l-importanza ta' din il-konferenza li biha l-partit jibqa' jiddjaloga man-nies fuq sma' differenti tal-ħajja. Tinduna kemm it-tema tal-Konferenza Ġenerali Insaħħu Malta Tagħna tagħmel sens meta tiġi propju waqt żjarat bħal dawn f'din il-lukanda li fetħet il-bibien tagħha lit-turisti fl-2019. Bdew jgħidulna nies li jaħdmu hawnhekk li ftit ġimgħat wara litteralment faqqat il-pandemija tal-COVID. Illum qegħdin full occupancy u mhuwiex xi high season bħalissa u qed iħarsu l qudiem lejn din is-sena li ġejja li skont huma mistennija tkun aħjar mis-sena ta' qabel. Sa dan it-tant il-General Manager ta' Holm Boutique tkellem magħna u spjegalna l-kunċett uniku tal-lukanda li bih timxi. Forte tagħna hija l-boutiqueness tal-proprjetà, 29 kamra kif tkellimna qabel, spa partikolari li mhux se ssib f'kwalunkwa post ieħor. U ovvjament wieħed flimkien mat-tim tagħna, mat-tim tiegħi naħdmu biex nagħtu dak is-servizz u in-return inkunu iktar known. Fis-sfond tal-konferenza Insaħħu Malta Tagħna, Borġ Millo tenna kif l-andament tax-xogħol hu wieħed pożittiv ħafna u għandhom prospetti għolin għan-negozju tagħhom fi żmien li ġej. Bħala ċifri wieħed dejjem żidna sena wara sena. Issa għaddew minn 2019 għat-23, ġifieri għandna daqsxejn fejn nistgħu wieħed jikkompara l-figuri. Huma forecast pożittivi ħafna nista' ngħid fejn anka bħala average room rate wieħed avvanzajna f'dak il-għat ukoll. Il-qofol tal-Konferenza Ġenerali tal-Partit Laburista se jintlaħaq nhar il-Ħadd li ġej, 8 ta' Ottubru, b'diskors tal-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Roberta Bela f'dar il-Mediterran għall-konferenzi il-Belt Valletta.